Ingħata bidu għax-xogħlijiet ta' restawr fuq il-Kappella ta' San Giuseppe u l-Bażar tal-Fondazzjoni San Ġan Antit f'Ħaltarxin. Mibnija fl-1874 daw il-binijiet ilhom joffru servizzi reliġjużi u soċjali għall-komunità għal diversi snin. Dan ix-xogħol ta' restawr bħala parti minn skema speċifika għall-Kunsillu Lokali qed jitwettaq mill-ħaddiema tad-Dipartiment tar-Restawr huwa ppjanat li jitlesta sa' Novembru, kif spjega l-perit Stephen Seracino Nglott. Jinkludi r-restawr tal-faċċata tal-Kappella ta' San Giuseppe, kif ukoll il-faċċata tal-Bażar tal-Fondazzjoni San Giovanni Antida. Hemm numru ta' elementi interessanti bħal l-istatwa ta' San Giuseppe, kif ukoll il-kampnar li fih 4 niepen li qegħdin jiġu rrestawrati. Hemm ukoll ħadit matwieqi tal-kappella u dawn għandhom inskrizzjoni fuqhom li hija dedikata għal San Giuseppe. Qed issir ukoll il-loġġa, restawr tal-loġġa, il-ballavostri ta' fuq il-bażar, kif ukoll numru ta' elementi oħra bħall-aperturi tal-injam. Fi żjara fil-post, il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Kultura u Mbonici qal li l-lan ewlieni tal-proġett huwa li jiġu preservati l-integrità arkitettonika u l-valur storiku ta' dawn il-binjiet. Il-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali, Alison Zarafa Civelli, esprimiet ir-rieda tal-Gvern li jkompli jissostni l-Kunsillu Lokali billi jagħtihom l-għodda neċessarja għal lokalitajiet isbaħ u aħjar.